Dawnaħħar 7 snin, is-servizz pubbliku għadda minn proċess ta' tiġdid biex joffri l-klijenti tiegħu servizzi tal-aqwa kwalità u biex dawn ikunu aċċessibbli 24 siegħa kuljum minn kull post u s-sena kollha. Dan għaliex għaraf jiffoka b'mod totali u bla eċċezzjoni fuq il-klijenti tiegħu f'dak kollu li jagħmel. Is-servizz pubbliku mhux talli ma baqax sors ta' taħbil il-moħħ għal dawk li jiġu bżonnu iżda sar servizz pubbliku li jirbaħ il-premijiet għal-livell eċċellenti tas-servizzi li joffri. L-ewwel pass f'din id-direzzjoni kien li l-kunċett ta' kwalità ġie identifikat u ngħata tifsira billi ġew stabiliti l-erba' pilastri ta' servizz ta' kwalità: il-vuċi, id-disinn, il-pakkett u l-kontabilità. Wieħed mill-akbar passi li ttieħdu biex il-klijenti tas-servizz pubbliku jinqdew bl-aħjar mod possibbli kien it-twaqqif tal-Aġenzija Servizz.gov li kienet il-katalista tal-qabża kbira fil-fiduċja tan-nies fis-servizz pubbliku u li permezz tagħha is-servizz pubbliku sarraf b'mod konkret il-viżjoni tiegħu li jkunu li jmur għandi l-klijenti u mhux bil-kontra. Servizz.gov hija sħubija strateġika mal-privat biex is-servizzi jaslu direttament għandi n-nies b'diversi modi. Mill-mobile għall-internet, mit-telefonati għall-servizz Witch in Witch. Matul il-ħames snin li ilu mwaqqaf il-Freephone 153 wieġeb aktar minn 1,700,000 telefonata fil-waqt li fiċ-ċentri reġjonali li issa żdiedu ġew indirizzati mal-150,000 talba taċ-ċittadin. Il-one-stop shop online servizz.gov.mt sa issa ġie aċċessat aktar minn 2 miljon darba fil-waqt li l-indirizz elettroniku servizz.gov fl-aħħar snin irċieva kważi 13,000 email. L-aċċen fuq il-kwalità tas-servizz moti kompla jissaħħaħ bl-introduzzjoni tal-Quality Award li huwa rikonoxximent li jingħata lid-dipartimenti u entitajiet fiħdan is-servizz pubbliku li jagħtu servizz ta' eċċellenza. Ir-riformi li saru f'dawn l-aħħar 7 snin kienu mifruxa wkoll fil-qasam tax-xiri pubbliku li sar aċċessibbli għal aktar nies u negozji. Kien hemm ukoll tnaqqis fl-ispezzjonijiet li jsiru lin-negozji żgħar biex dawn ikunu koordinati aħjar u jiġi frankat ħafna ħin. Minkejja għad kbir ta' miżuri li ttieħdu biex tonqos il-burokrazija u tiżdied is-simplifikazzjoni f'kull qasam tas-servizz pubbliku baqgħet tingħata l-akbar attenzjoni lill-kontabilità u lit-trasparenza. Fil-fatt kien f'dawn l-aħħar snin li s-servizz pubbliku beda joħroġ pubblikazzjonijiet kull sena li permezz tagħhom jagħti rendikont ta' emilu għall-iskrutinju pubbliku u jqiegħed fil-prattika il-governanza tajba. Bla dubju, ħafna mill-bidliet radikali ta' dawn l-aħħar snin fiħdan is-servizz pubbliku ma kinux iseħħu li kieku ma sarx investiment bla preċedent ta' madwar 150 miljun euro fit-teknoloġija. Il-pass li jmiss, grazzi għat-teknoloġija, se jkun it-tħaddim tal-one-soli principle, fejn il-klient jagħti l-informazzjoni dwar u n-nifsu l-gvern darba biss. Dak li nkiseb f'dawn l-aħħar snin għandna l-fejn niċċelebrawh, infakruh u nkomplu nibnu fuqu. Grazzi għall-investiment li sar f'dawn l-aħħar snin f'kull qasam tas-servizz pubbliku meta l-pajjiż sapruħu fis-sitwazzjoni tal-COVID, is-servizz pubbliku mhux biss kien l-uniku mutur fis-soċjetà li baqa' dej iżda kien ukoll fuq quddiemnet biex iċ-ċittadini jingħataw l-aktar servizzi meħtieġa f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji. U għalhekk l-servizz pubbliku llum aktar minn qatt qabel jinħass dejjem aktar man-nies. Is-servizz pubbliku huwa dejjem miegħek.